F'dak iż-żmien, il-Farisej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla. U hu weġibhom: is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd ma hu se jgħid arawha hawn jew hemm, għax araw, is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-dixxipli tiegħu qalilhom: għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bin il-bniedem u ma tarawhx, u jgħidulkom arawh hawn hu jew arawh hemm hu, tmorrux, tiġrux warahom. Għax bħalma berqa tleħ u tiddi minn tarf għal ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn hu għandu jbati ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. X'tista' il-berqa tgħidilna dwar il-miġja tal-mulej u s-saltna tiegħu? Il-Lut fi żmien Ġesu kienu qegħdin jistennew b'antiċipazzjoni kbira għal sinjal li jindikalhom meta l-Messija se jidher u jistabilixxi s-saltna ta' Alla. Il-mistoqsija tal-Farisej fuq din il-ħaġa kellha l-intenzjoni li tġarrab lil Ġesu għaliex huma mill-ewwel ma ċċettawx li hu l-Messija. Ġesu tom sorpriża bil-mod kif weġibhom dwar is-saltna ta' Alla li qallhom li ġiġa qiegħda fosthom. Ġesu tkellem fuq il-miġja tas-saltna ta' Alla kemm bħala avveniment preżenti kif ukoll bħala avveniment li għad irid jiġi manifestat fl-aħħar taż-żmien. U l-mulej kif jagħmel lilu nnifsu preżenti fis-saltna tiegħu fi żmien tal-lum. Bħalma żerrija tinżera f'ħamrija tajba, hekk ukoll Ġesu li jiżra fir-ruħ tagħna jiżra il-kelma ta' Alla u s-saltna tiegħu fi qlubna l-ewwel. Din is-saltna għandha bidu ċkejken, imma għandha l-qawwa li titrasforma l-qlub tagħna ħajkunu bħal qalb ta' Alla, ta' minna nies mimlijin qawwa, imħabba, ħnina u maħfra. Il-mulej Ġesu u preżenti fil-kelma tiegħu u preżenti fil-qsim tal-ħobs, jiġifieri fl-Ewkaristija, fil-knejjes tagħna, fil-Knisja tiegħu, il-ġisem mistiku tiegħu. Ġesu juri lilu nnifsu b'diversi modi u aħna għandna dejjem infittxuh, narfuh u nsibuh bil-għajnejn tal-fidi. Meta aħna naqraw il-kelma ta' Alla fl-Iskrittura, Ġesu ikellimna u jirrivelalna il-moħħ u l-qalb tal-Missier. Meta aħna nersqu lejh fl-Ewkaristija, Ġesu joffri lilu nnifsu bħala l-ikel spiritwali tagħna li jipproduċi fina il-ħajja vera ta' Alla. Ġesu iwedna wkoll li l-għaqda tagħna miegħu ħadd u xejn ma jista' jifrida. U jagħtina l-libertà mill-bisa li nistgħu nkunu minsija jew maqtuwa mill-ħajja eterna ma' Alla. Ġesu joffrilna t-tama li aħna għadu koll inqumu miegħu għall-glorja. U inti, kemm kbira it-tama u x-xewqa tiegħek li tara lil Alla wiċċ imwiċċ. Mulej Ġesu, ħatiġi s-saltna tiegħek u ħasseħ ir-rieda tiegħek
kif fis-sema hekk ukoll hawn fl-art. Marija, indur lejk b'kunfidenza għaliex inti ommi. Għatini l-grazzja bit-talb tiegħek li jien inħalli lil-libnek isaltan f'qalbi u jkun is-sit ta' ħajti fl-istess mod kif inti għamilt biex ikolli dik il-libertà li bija nkun nista' nħobb u nfittex il-verità. Amen.